Wassalt it-tfajla d-dar, għadna naqra fil-karozza, dawk il-5 minuti, nara ġi xarab għaddejn fuq il-bankina, kif wasal ma' l-karozza, wieħed daħal nofsu mit-tieqa, għalli tini kollox għax notlok. Kif għalli hekk, jien buttajtu l-barra mill-karozza, sa dan it-tant li jħor li dar li minn wara tal-karozza u bat it-tfajla minn xara. U kelli ddek kollox. Min hemm mbagħad dak il-ħin kif tajtu kollox, tajtu kull ma kellek, ġifieri x'materjal ħadlek? Mobiles, kartiera, ħad l-istierju tal-karozza wkoll. Imbagħad minn hemmhekk mort tirrapporta nassum il-pulizija biex hekk? Ejja, mort l-assa, mort niċli l-assa, li għadu jagħmlu r-rapport ħalli jilħaq jaħrab. Imbagħad marru jfittxuh. U għattilhom fejn ikun, għax ġieli rajtu qabel, u minn hemmhekk ma sar xejn iktar. Ġifieri inti l-persuna identifikajta x'hekk? Ejja, naħseb l-insertani dak il-ħin. Issa ċessax motiv ma nafx jista' jkun droga, jista' jkun ħafna affarijiet. Temmen li l-pulizija kapaċi tasal għalih dal-persuna jew għall-inqas għandu jkun hemm xi tip ta' tfittxijiet oħrajn? Jekk tistaqsi l-mistoqsijiet lin-nies u tmur fil-postijiet li għattila jiena li jkun, isibuh. Bħalma sibtu jiena darba. Ġifieri inti arġajt rajt dal-persuna fl-istess lokalità? Mortat l-pulizija dakinhar u ma sar xejn.